Ġie ppubblikat rapport dwar it-task force relatata ma' trobbija pożittiva ta' tfal. Task force li permezz tagħha diversi ġenituri qegħdin jingħataw daqqatit permezz ta' għajnuna psikoloġika u psikjattrika fost oħrajn. Dan ir-rapport jagħti rendikont tax-xogħol li sar matul dawn l-aħħar 3 snin sabiex jitkabbar l-għarfien dwar kif it-tfal fis-soċjetà tagħna ikollhom ambjent aktar stabbli u xieraq. Ir-rapport ippubblikat juri biċ-ċar l-importanza ta' għajnuna minn stadju bikri fil-ħajja tat-tfal. Iċ-chairperson tat-Task Force tat-Trobbija Pożittiva spjegat li s'issa saru 3 kampanji li ntlaqgħu bidejn miftuħa mill-ġenituri. Il-ġenituri għalunna li l-iktar affarijiet li jinkwetom huwa id-dipendenza fuq it-teknoloġija, fuq is-sustanza perikoluża, anka il-peer pressure, bullying u anka l-edukazzjoni tat-tfal tagħhom. Kampanja minnhom kienet immirata wkoll lejn il-fażi ta' tqala b'mod partikolari. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon sostna li għad baqa' xogħol xi jsir li huwa ta' importanza sabiex intejbu is-soċjetà tagħna. Il-Task Force tal-Positive Parenting fil-fatt kien sorpriża pożittiva. Rajna li hemm ċertu aċċen barra, ċertu informazzjoni. Daħlu wkoll bħala Task Force suġġetti li forsi saftit ilu wieħed kien joqgħod lura magħhom, aħna kommessi li nagħmlu dak kollu possibbli biex ikollna trobbija ta' tfal ta' pajjiżna mill-aħjar. Il-Ministru Falzon temm jgħid li billi taħbi problema u titfaħħa taħt it-tapit, il-problema mhux se tmut.